Fl-ewwel reazzjoni għal budget ta' tnejn li għadda l-imsieħba soċjali kollha faħru b'xi mod jew ieħor id-diversi miżuri li ġew imħabbra s-sena d-dieħla minn Gvern Laburista. Iżda dan kollu jikkuntrasta ma' reazzjoni li jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li għal kollox kien negattiv saħansitra spiċċa jattakka u jgħajjar li dawn l-imsieħba soċjali bħala tfal żgħar. Intqal dan f'konferenza ta' aħbarijiet mill-Partit Laburista fejn il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela għal kif din id-dikjarazzjoni Bernard Grech wera li hu mhux jifhem l-istidien ta' diversi negozji li jħadmu għexieren ta' ħaddiema. Din hija reazzjoni puerili tal-kap tal-Oppożizzjoni li mhux biss jinsab waħdu imma wkoll jinsab addirittura maqtuħ mir-realtà. U ma jistax jifhem il-pols tal-familji, ma jistax jifhem il-pols tal-ħaddiema tagħna, tan-negozji, tal-unions li jirrappreżentaw lil ħaddiema tagħna u ma jistax jifhem lanqas il dawk li iħaddmu. U ma jistax jifhem allura kif dawn qed jifmu il-budget ippreżentat għas-sena 2021. Il-Ministru Abela mer referenza wkoll għal diversi rapporti f'gazzetti indipendenti li wkoll ikkritikaw in-negattività ta' Grech fuq budget pożittiv. Indirizzat ukoll il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli fejn qalet li r-reazzjoni ta' Grech huwa attakk fuq il-poplu Malti u għawċi kollu. Qalet kif l-ewwel jiem tiegħu Grech qalu fajar ħafna kliem u ikkritika bla ħrax iżda xorta waħda baqa' bla pjan u viżjoni. Għamlet referenza għal dikjarazzjoni li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni fosthom li jistħi jgħid li hu Malti. Qalet li Grech m'għandu l-ebda dritt iċċaħħad lil Maltin sabiex jieħdu l-għajnuna li għandhom bżonn u aktar minn hekk jattakka lil dawn l-imsieħba soċjali. Qalet kif dan huwa gvern li huwa affukat u għandu viżjoni biex jitkattar il-ġid. Bernard Grech qed iqabbel lill-imsieħba soċjali ma' tfal illi jixtiequ jieħdu logħba. Dan huwa l-kap tal-Oppożizzjoni. Xogħol il-gvern fi żmien pandemija x'inhu? Ir-rwol tagħna huwa li nisimgħu x'għandhom bżonn il-familji Maltin u Għawċin li nkunu qrib min jirrappreżenthom u li b'mod responsabbli infasslu budget li hu ħsieb is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi biex flimkien inkomplu nagħmlu din il-mixja ta' pajjiż.